Insellmilkom nilqakom għal programm ieħor Kuxjenza. Grazzi ta' dawk il-nies li batuli messaġġi fuq Facebook u anke Instagram. Napprezza ħafna u tuni iktar kuraġġ biex inkompli għaddejja. L-istorja tal-lum hija dwar tifla li llum ma tanda biss 3 snin. Iżda twildet b'kundizzjoni rari li f'Malta hawn biss b'din il-kundizzjoni tissejjaħ nemaline myopathy. It-tifla Tessa Xikluna twildet normali, iżda mbagħad wara li twildet damet 7 ġimgħat l-NPICU. U magħna fl-istudju b'kuraġġ tant kbir idu jaqsmu din l-istorja magħna f'Kuxjenza għandna lil Janika Xikluna u lil Andre ir-raġel tagħha. Janika, grazzi illi kont inti li suġġerejt li għandek tiġi f'dan il-programm biex tqajjem kuxjenza dwar din il-kundizzjoni rari. Nixtieq nkunu nafu ovvjament l-istorja tiegħek, kif bdiet, inti kont taf li t-tifla għandha din il-kundizzjoni rari, x'kien ġara eżattament meta wellet lil Tessa 3 snin ilu? Mela, basikament kelli tqala normali, kien kollox sew, wellitta u minn hemmhekk niżlet mal-ewwel NPICU kif ġiġa qed inti. Minn hemmhekk damet 7 ġimgħat l-NPICU, it-tobba bdew jaraw li hija hypotonia, hija floppy mitluqa. Ħriġna mill-NPICU konna għadna ma nafux x'kundizzjoni għandha, wara 3 xhur sinna nafu li għandha din il-kundizzjoni rari. Minn hemmhekk ovvjament bdejna nidħlu noħorġu mill-isptar, ġifieri qattajna kważi sentejn. Diħli ħirġin jekk nagħmlu 24 hours id-dar għax ikonna narġgħu nidħlu. Ħanifhem ftit, ħanagħmel naqra pawża żgħira hawnhekk. Ġifieri inti bħala omm u inti bħala missier l-ewwel darba ma kontux tafu li kien ħajkolkom dawn l-isfidi fis-saħħa tat-tifla. U għamiltu sentejn għattajdli, ġejjin u sejrin l-isptar? Eżatt, raġuni kienet li ovvjament dil-kundizzjoni vera rari, it-tifla ma tikol xejn, għadha sallum il-ġurnata ma tikol xejn minħal għandha buttuna jgħidula pekġi u il-fis kollha toħodhom minn hemmhekk. U apparti jekk ma jmorrux dirett fl-istonku. Meta li kell imur kienet żgħira u li kell kien imur fl-istonku kien imur ilha fil-pulmun u hemmhekk kien jinħoloq chest infection. Bekk konna nidħlu ħafna l-isptar. Apparti jekk anke s-salajva tagħha stess, ġifieri jkollha ħafna bżieq li ma tafx tibilgħu. Grazzi għal machines kollha ġifieri li llum il-ġurnata għandha x'għandha ftit machines mhux ħażin. It-tifla vera mxiet il-qudiem ħafna. Peress li għandha kundizzjoni rari, allura u f'Malta ibiss għaw. Kif it-tobba setgħu jgħinukom ħalli t-tifla tkun aħjar? Eżatt. It-tobba għalihom kienet challenging ħafna, raġuni ma kinux jafu eżatt x'ħajamlu. Għalhekk imbagħad tlajna Great Ormond Street, ġifieri l-isptar u minn hemmhekk issuġġerixxu xi machines li t-tifla għandha bżonn. Ġifieri tlajtu Londra, fl-isptar magħruf Great Ormond biex tkunu tistgħu tikkuraw lit-tifla. Meta ngħidu nemaline myopathy, x'inhuma l-isfidi tagħha? It-tifla millum il-ġurnata għandha 3 snin, però għadha ma timxix, ma tagħmilx crawling, kif qedlek ma tikolx, ġifieri minħalqa ma tieħu xejn. Ovvjament il-moħħ ma jaffettwax il-kundizzjoni għax taf kollox, tifhimna kollox, però il-kundizzjoni taffettwa fil-muskoli kollha. Jiena llum il-ġurnata ngħid il-muskoli vera qabel kont nieħu kollox for granted, però llum il-ġurnata nifhem kemm kull muskolu fil-ġisem tagħna huwa importanti. Fil-fatt hawnhekk qegħdin naraw it-terapija, il-ħafna terapiji illi tagħmlu Malta u anki barra minn Malta bi flejjes kbar biex it-tifla hemmhekk kienet għadha żgħar naħseb kemm kellha hemmhekk Tessa. Ifimni, bdiet it-terapi ta' sena u 5 xhur, provajna nibdew qabel, ovvjament imma peress li bdejna nidħlu ħafna l-isptar ma stajniex. Imma bdiet ġifieri roughly around 1 year and a half. U t-tifla tbagħti biex aħna nitgħallmu aktar u napprezzaw kif qed tgħid inti meta wieħed ikollu saħħtu. Ikoll issofri minnu ġieħ. Ifimni, ma turinix li muġuwa, pero ovvjament nafu li tixtieq tagħmel passi, però mħabba l-kundizzjoni tagħha ma tistax.
m'għandix is-saħħa tagħmel dawk il-passi jew m'għandix is-saħħa li tibla li tiekol, però turina interess fl-ikel, turina interess li tixtieq timxi, però ovvjament imħabba l-muskolli tagħha diffiċli ħafna. Tesa fil-fatt li qed napprezza li għalkemm mhix qed tkellimni, imma tirrispondi mal-ewwel, ġifieri kif nitbismilha, mhux kemm inti brava inti. Biex tix brava, mela jien m'inhiex brava. Noti jiena. Veru ħelwa. Andre, kwiet ħafna tidher li inti kwiet ħafna kont eċetat qabel ma ġejt għal dal-programm m'għandekx għalfej. Andre, jien dal-programm għalhekk nagħmlu biex in-nies jifhmu, japprezzaw illi l-ħajja mhijiex faċli għal kulħadd u għaw min għandu toqla enormi. Mela, inti kif ħassejtek l-ewwel darba missier u din it-tifla ma kontx taf li ħajkolkom din dawn l-isfidi ġejn u sejlin l-isptar, kif jirnexxielek tibqa' titbissem? Le fimni, tħossa ħafna li tipo tħossi id-dinja waqgħet fuqek dak il-ħin. Ġifieri meta sir taf mill-isptar jekk jogħġbok ħanreġġak lura, meta tawk l-aħbar, kif ħassejtek? Le, kif aħna ħadniha bil-mod l-aħbar għax jisna l-ewwel ma stewx isibu l-kaptu tagħha u hekk. U jisek inti tibda tgħid testijiet kontra testijiet, hemm xi ħaġa ħażina żgur. Tibda tgħid u lejja forsi ġimgħa oħra, ġimgħatej oħra tgħaddi. Ma mbagħad kif tawna għamlu l-genetic tests wara xi naħseb wara xi 3 xhur tawna genetic tests u kien hemm ġin li nħolqod il-ġin ħolqita ma ġiex la minni laqas mant il-mara u għalulna b'dil kondizzjoni. Kif għalulna b'dil kondizzjoni tħossok tipo bħal speċi ma tafx ħadd tagħmel, tipprova tfittex ħadd tagħmel, tara fejn ħadd tagħti rasek. Dak il-ħin bħala missier hekk, jiġifieri għadek żgħir, koppjatkom żgħar, għadkom kif qed taqdu l-familja tagħkom, x'emozzjonijiet għaddejt minnhom Andre? Tħoss li bħala missier titagħmel xi ħaġa, ma fil-verità ma tista' tagħmel xejn. Għax mhux xi ħaġa li qbad mort għaliha x'imkien ġibta. Tħossok titagħmel xi ħaġa ma tistax. U inti Janika bħala ukoll l-ewwel tarbija tiegħek l-ewwel issa llum qed narak kemm inti mara u anke inti raġel u missier denjiet eżemplari, kuraġġużi u determinati. Imma dak iż-żmien 3 snin ilu ħanieħdok ftit lura, għadek kif twellet, tkun sensittiva ovvjament, ġifieri tkun beżana. X'emozzjonijiet tiftakar li għaddejt minnhom dak iż-żmien? Dak iż-żmien l-emozzjonijiet kienu ovvjament diversi. U kienu ħafna aktar mistoqsijiet x'ħajġri mit-tifla, jekk mhux ħatiqpa' magħna t-tifla, ġifieri għax il-mod kif kienet jiġrula l-affarijiet u li tagħmel ma tgħid ħatiqpa' magħna, tgħid ħatiqpa' magħna, ġifieri mistoqsijiet kontra mistoqsijiet ġifieri, imma dejjem tħares lejha u tik il-kuraġġ biex tkompli tgħid ejja ħarġet minn dis-sitwazzjoni, ħankompli niġġieled u rid niġġieled jiena magħha biex ovvjament inkun ta' kuraġġ għaliha. U mhix faċli, ġifieri bejn il-kliem u bejn li attwalment tagħmilha, però inti għandek kuraġġ jingħaqaluli nies fuqkom kemm intom koppja ħelwa u dejjem pożittivi u t-tifla jiena qatt ma ltqajt magħha, però mill-filmati li l-insegwu u mir-ritratti din it-tifla għandha ħabba kbira hekk u tidher li t-tifla tirċievi ħafna pożittività. U tesa hija intelligenti kontu qed tgħiduli, spjegaw li ftit, ġifieri qed narak tkellimha normali daqs li kieku, ġifieri t-tifla tifhimkom sew. Eżatt, il-kundizzjoni tagħha ma taffettwax il-moħħ tagħha, ġifieri ma tistax titkellem imħabba l-weaknesses ta' muscle li għandha, mhux għax mhix tifhimni jew ġifieri tifhem kollox, taf li ġejna hawnhekk illum għal xiex ġejna, taf li qegħdin hawnhekk nitkellmu fuq l-istorja tagħha. Cognitively narawha li hija tifhem bħal kull tfal oħrajn. Spjegaw li kemm il-darba tiduttuha terapija u kemm il-darba s'issa mortu barra minn Malta biex tkomplu ovvjament issaħħula saħħitha. Therapies ovvjament iridu mmorru darbtejn u anke 3 kuljum. Ovvjament jekk ikunu nistgħu anke ndaħlula iktar. Kuljum?
Iva. Ovvjament issa bdiet l-iskola u kellna naqsu bej waħda u tnejn kuljum, però qabel ma bdiet l-iskola kienet qed tirċievi bej 2 u 3 kuljum. Morru barra minn Malta wkoll biex ikollha isek tagħti boost il-ġisem biex itqajjem iktar intensiva U meta tmorru barra l-Ingilterra fejn mortu iktar s'issa? Morna wkoll Alicante. Spanja. Eżatt. Morna darbtejn Spanja u darba l-Ingilterra. Issa beħsibna mmorru ġifieri Slovakkja u anka Dubai jekk Alla jrid. Andri, biex forsi tkompli mat-tifla u rridu napprezzaw li ma xpupa din hija tifla, ġifieri jekk tisimgħu il-ħsejsiet u tapprezzaw li din hija tifla kull ma hi ta' 3 snin u ovvjament fl-istudju ma tkunx daqshekk komda. Ħa nistaqsi ftit il-Andrek titkompli magħha Janika. Andre, il-terapija mhux kollha hija bla ħlas meta tmorru barra u għattuli li jiswew l-eluf u xek. Eżatt. Le, jiġu eluf kbar, terapija minna nfisha tiswa eluf kbar. Barra minn hekk trid fejn toqgħod, flights, kollox biex tgħix ġifieri bħala pereżempju speċjalment meta morna l-Ingilterra bħala pajjiż huwa minnu nnifsu l-ħajja aktar għolja minn tagħna. Inti waqaft mix-xogħol. Ġifieri inti ġieli jkollok taqaf mix-xogħol biex tmur terapija. Pereżempju issa ħalli konna l-Ingilterra minna 3 ġimgħat l-Ingilterra. Jiena 3 ġimgħat ma wieqaf. Il-mara kellha tieqaf ukoll għamlet ħabta ħabba biex tieħu ħsieb it-tifla. Issa reġgħet daħlet. Mhix faċli biex iddawwar ir-rota. Ovvjament bħala missier mhux faċli bdejtu semmu li intom tagħtuha terapija barra minn Malta u f'Malta tittieqaf mix-xogħol. Ġifieri inti jkun hemm drabi fejn jkollok tieqaf mix-xogħol biex tkompli mal-familja tiegħek u mbagħad x'tagħmel biex tkompli ddawwar ir-rota tal-familja. Eżatt, ifhimni jiena jekk ħamorru pereżempju 3 ġimgħat intensive therapy, ħanitla' magħhom, nagħmlu l-aħjar għat-tifla. Ovvjament x-xogħol kelli nieqaf, mbagħad tkompli wara li tiġi. Dawk it-3 ġimgħat jisom inti għamilt 3 ġimgħat waqaft. Waqaft totalment. Terapiji jiswew il-flus ukoll, għandek l-accommodation, kollox. U daw kollox biex nagħmlu ċara, daw kollox mill-but ikolkom tagħmlu intom? Hija bħala terapiji kollox minn butna. Kemm Malta għandna ċertu terapiji li huma free of charge, però noħdu ħafna privately u ta' barra Malta kollha minn butna. Biex inti t-tifla jisek ittieħa boost għax anke peress li hawn Malta kif jedna l-unika kondizzjoni li hawn. Forsi barra inti issib li jkunu diġà ltaqgħu magħha u Malta qatt ma ltaqgħu magħha. Jiġifieri jkunu jistgħu jifhmu l-kunċett iktar. Dbatija enormi din nisimgħu hawnhekk koppja li waħedhom kundizzjoni l-unika tifla li għandha dil kundizzjoni rari. Kif għattilkom ftit qabel għal Tessa mhux faċli li ġiet hawnhekk f'kuxjenza. Però fil-frattemp waqt li qed nitkellem il-missier il-hom poġġiet il-Tessa fil-puxxer tagħha apposta biex tkun tista' tkompli f'dan il-programm. Janika, ħajjitkom mhijiex faċli. Intom ħajjitkom żgur 24 siegħa ma' din it-tifla. Kontu qed tgħidu li ġieli jkollkom tieqfu mix-xogħol. Tidu taraw kif ħaġġibu l-introjtu għall-familja. Sibu għajnuna. Għajnuna finanzjarja biex tkunu tistgħu tkomplu jew le? Għajnuna finanzjarja fis-sens Malta Trust Foundation tħallas tip ta' terapija waħda, l-bqija ovvjament li noħduha u Malta rridu nħallsu aħna u kif qal ir-raġel ukoll anke ta' barra minn Malta kollox rridu nħallsu min-naħa tagħna. Għajnuna ġenerali fis-sens aħna li rridu naqtfu tipo għalija biex noħdu daw it-tip ta' therapies. Nsibu support mill-familja u
ħbieb, ġifieri. Għandkom ġifiri support, sistema ta' support madwarkom. Kieku ma jkunx hemm ċertu support li ma tistax. La, nirringrazzjaw il-ġenituri kemm tan-naħa tiegħu kemm tiegħi ġifieri li jagħtuna support kbir. Jiena rajt xi ritratti fil-fatt forsi tir-reġija tella wkoll jidhru nies tal-familja u jħobbuha ħafna il-tesa. Naħseb li għal-ġojjel tagħhom li stajt nifhem veru. Ekku. X'qed titbissem Andre veru. Nkunu New Year's Eve, eżempju kif qed qabel għamilna sentej kważi l-isptar New Year's Eve, anke Christmas Day, ġifieri huma bħala nanniet jiġu ħdejna u jippruvaw qattaw il-ħin, nippruvaw neqilbuh f'sabiħ għal ġewwa l-isptar ġifieri. Kemm taħseb illi jħossu għalikom meta jarawkom qegħdin tbagħtu ovvjament din hija tbatija kbira li tkun għaddej. Nemmen li jħossu ħafna iktar minni u mir-raġel għal-raġuni li huma mhux jaħsbu fuq it-tifla biss, però jaħsbu fuqna wkoll. Tipo għalfejn ġralhom hekk, għalfejn taf kif. Però ovvjament aħna jiena u r-raġel li jridu nqumu fuq saqajna u ngħidulhom nagħtu l-kuraġġ lilhom aħna aċċettajna lil tesaqi kif inhi u rridu naħdmu magħha biex ovvjament timxi l-qoddim. Andre, kemm in-nies iridu japprezzaw dawn in-nies li qed jisimgħukom issa. Ħafna drabi nkunu negattivi, kemm iridu japprezzaw li tqum filgħodu li jkollok it-tfal qamu filgħodu ħadu n-nifs marru l-iskola qed jgħixu ħajja pjuttost normali. U ovvjament tisma' min jilmenta, min igerger u jreta xejn il-ħajja mhix tajba, ma meta inti u l-mara u t-tifla dej minn din id-dbatija x'tgħidilhom? Daw l-affarijiet ngħidhom jiena stess, sirt illum il-ġurnata. Fejn qabel konna nieħdu kollox for granted. Jekk ħrixt, jekk mort iekol, jekk mort passiġġata. Illum il-ġurnata ġieli pereżempju wasal il-ħadd ngħidu morna passiġġata bil-tifla. Mil-bagi ngħidilha bħal speċi għalija daqs li kieku sifri x'imkien għax għamilna ħafna niqsim minna dik xi ħaġa li Ġifieri ħanifhem sew inti li tmur passiġġata. Tmur passiġġata għalik hija xi ħaġa li tapprezzaha minn qabel. Minn qabel fejn tagħmel ġimgħat xhur maqful ġo kamra ma stax toħroġ minnha. Tapprezza aktar il-ġurnata kif qed inti qabel li tieħu n-nifs filgħodu tgħidlu grazzi mulej li ħarġajna ġiet ġurnata oħra fis-sens tapprezza ħafna iktar il-ħajja minn qabel żgur. Qed kontu qed tgħidu li ġieli tkunu msakrin ġo kamra ta' xi sptar. Għajdu li ftit dawn l-emozzjonijiet ta' tbatija. Ifimni, mhijiex sitwazzjoni sabiħa, però ovvjament dak ikun il-bżonn li mħabba t-tifla tkun qiegħda hemmhekk magħha. Second home ġiet. Eżatt, li mmorru l-isptar għax timrat jew hija tgħid m'hemmx tagħmel hemmhekk iridu mmorru għal ġid tat-tifla. Kemm qed jgħidulkom meta tmorru barra minn Malta speċjalment kondizzjoni rari fil-fatt inti kont qed tgħidli illi fid-dinja 50,000 hawn? Waħda minn 50,000 eżatt. Tista' taqbdek waħda minn 50,000. Mhux għax hawn 50,000. Le. Terġa'. Jiġifieri l-probabilità hija li taqbdek waħda f'50,000 u hija l-unika waħda f'Malta. Eżatt. X'titjib jista' jsir għat-tifla, ġifieri ovvjament dana l-amar rari jkunu għadhom qegħdin jinvestigaw. Fejn l-iktar, li huwa l-iktar pajjiż jew l-iktar sptar li qegħdin jiffukaw fuq din il-marda rari? Fimni, ġal-Amerika bħalissa għaddejjin studju, ġifieri qed jistudjaw, però ovvjament ir-riċerka qiegħda lura ħafna. Però ovvjament qed jistudjaw fuqha l'issa m'hawnx cure għaliha. Imma rajt titjib inti bit-terapija? Rajt titjib fit-terapi, ovvjament, medicina mawx, ma nistax namilla xejn fil-medicina, biex ovvjament inti boost fil-masil, jew tkun tista' tibla u affarijiet oħra, però
fit-therapy dejjem qed naraw progress u dak l-importanti f'din il-marda rali li inti dejjem tara improvement. Qatt ma rajna li t-tifla marret lura, ġifieri jekk kienet tolli idea baqgħet tollija, l-importanti dejjem naraw l-improvement fiha fit-tifla. Din mistoqsija ħanagħmel lilek mhux għax ma nafx x'inhi r-risposta, ma rajtek il-ħin kollu il-komunikazzjoni mhux verbali mat-tifla li ħin kollu bajnejk tkellima u jitkellmek lura. Hemm komunikazzjoni sabiħa ħafna li t-tifla tifmek u inti tifhem lilha. Xi tħoss lejn din bintek illi fiċ-ċert hemm bond enormi miegħek u anke mal-mara, ma meta tħares leha nara għajnejk ileqqu. Le, fimni, id-dinja għalija, ġifieri. Ma nimmaġinax ħajti mingħajrha. Jiddispjaċik li jkunu l-affarijiet ġew kif ġew, però proud biha u gburi ħafna, ġifieri. U meta tkun ilek ma tara minħabba x-xogħol. Nħossu dak hija tistaqsija dak in-nuqqas inħossu anke ġifieri, pereżempju wasal il-ħadd tkun trid ġurnata tad-dedi. U dik jekk tipo il-bond dejjem jikber. Xi ħaġa sabiħa ħafna għax it-tifla tidher illi hemm il-bond magħkom it-tnejn, jiġifieri l-investiment li qed tagħmlu fiha jidher ħafna u ċar ħafna u miegħek Janika il-mami, ovvjament qatta ħafna ħin magħha wkoll. Kif tara li tkellmek it-tifla, ovvjament minnek tkun tistrieħ kompletament għax il-mami hija l-mami u x'hekk. Le, nifhimha l-maġġoranza kollha fis-sens għandna komunikazzjoni bejnietna tajba ħafna. Nifhimha li waqt it-therapy trid nieħdejha biex hi tkompli tagħmel it-therapy, ġifieri le bħala komunikazzjoni bejnietna hija tajba ħafna. Nixtieq li ovvjament lin-nies ta' madwarha jkunu qed jifhmuha wkoll issa wkoll, ġifieri. Tibża di għandek xi biża' minnha li ovvjament tikber naqra oħra u ma jkunx hemm in-nies qed jifhmu x'qed jiġri? Fil-komunikazzjoni. Tipo bekk jiena għandha communication device it-tifla ġifieri hija bħalissa tesplorja dan id-device. Dan id-device li permess tiegħu bajnejha tkellmu ġifieri. No, pointing tista' tuża. Sewwa, u kemm hu tajjeb għax ġieli ġew f'kuxjenza jitkellmu fuq ġenituri. Ifhimni għalissa kif qed ngħidu tesa hija żgħira, però waqt sessions ta' speech therapist u hekk jekk inkunu qegħdin nilagħbu magħha jew jekk ngħidilha għejdli I love you bih tista' tgħidli I love you, ġifieri għalissa to explore u bekk nixtieq li ovvjament jekk il-qudiem forsi verbalment speech ma tistax titkellem tkun ikollha alternattiva oħra li tista' ddura liha biex in-nies ta' madwarha jkunu qed jifhmuha. Mela, tesa tmur l-iskola wkoll u kont qed tgħidli li inti LSC u x'hekk. Eżatt. Din il-fatt inti għandek karriera interessanti ħafna x'il-karriera tiegħek hija apposta mħarġa biex tajn tfal li għandhom ċertu sfidi. Kemm tħoss illi t-tfal li jiġu taħtek bħala LSC huma mbirka għax inti żgur ħadd tifhem l-isfidi tat-tfal u tal-ġenituri wkoll. Ovvjament jiena kont LSC qabel ma kelli l-tesa. Qatt ma bsart li jiena ħankun ġenitur ta' tifla b'diżabilità ġifieri, però llum il-ġurnata jistni nifhem iktar l-ommijiet li għandhom tfal b'diżabilità. Huwa challenging ġifieri, però U kont qed tgħidlek fimtek sew qiegħda fl-istess skola tat-tifla? Iva, għaw daqsxejn tesa ma setax tmur ġa skola mainstream, għal-raġuni li jista' jkun li during the school hours ikollha bżonn suction, ġifieri li nneħħilha is-salajfa li tkun qed tipproduċu żejjed. Allura jkun hemm minti f'dak il-każ. Eżatt, il-problema hi li kieku jiena m'iniex LSC tesa ma setax tmur mainstream, ma raġuni li nurses m'hemmx ġa mainstream. Hija ħasra li tifla bħal tesa li kif qed ngħidu tifhem kollox u taf x'inhu jiġri madwarha u hekk hija ħasra li kieku ma daħliġ ġa mainstream. Però din hija almenu grazzja li inti insertajt bil-karriera li tista' tassisti mhux biss istudenti tiegħek imma anke lil bintek stess f'każ li jkun hemm sitwazzjoni ta' emerġenza.
il-ħin spiċċa, kif għattilkom il-ħin jaddim malajra, ħarruħ Andre, ħarruħ. Jiena nixtieq ngħidilkom grazzi ħafna illi ġejtu hawnhekk f'dan il-programm u samtu din l-istorja, qabbattuni l-bart onestament. Waqt dal-programm jiena l-iktar li nitgħallem ukoll mhux biss b'dak li tgħiduli, imma b'dak li ma tgħidulix għax nara bajnejja id-diffikultajiet li tkunu għaddejjin minnhom fosthom waqt il-programm kellek tieqaf milli tkompli miegħi biex it-tesa tkun iktar komda ħalli tħossha aħjar. U grazzi illi minkejja dawn l-isfidi xorta ġejtu f'dan il-programm u nawguralkom Janika u Andre u l-ċkejkna tesa. Kemm inti ħelwa. Dan huwa kuxjenza stejjer reali llum kienet iktar reali mis-soltu fejn rajna tifla ta' 3 snin ovvjament f'dan il-programm ma tkunx tista' toqgħod tifla x'inhi għadha żgħira u bl-isfidi tagħha, però xorta rnexxilna ntellaw dan il-programm. Grazzi lill-kru kollu li għandi f'ta' kuxjenza li mingħajrhom żgur ma nagħmlux dan il-programm u lid-direttur Lizzo Farrugia. Grazzi lil daw kollha li jsegwu Facebook ta' kuxjenza u anki l-Instagram. Grazzi ħafna li dejjem tkunu miegħi, grazzi immens. Jiena nerġa' nkun magħkom bistejjer mill-aqwa il-ġimgħa d-dieħla. Grazzi.